Ix-xogħol tiegħi ġeneralment jikkonsisti f'xogħol ta' skultura, installation u anke pitturi li jużaw affarijiet organiċi u naturali. Ix-xogħol astratti jisu għandu element anke primordjali, primittiv. Dan l-intervent li qed nippreżenta bl-isem Ħaġar Karmel qed joħloq dialogu ma' din in-niċċa tal-Madonna tal-Karmlu. Infatti, anke dawn l-annimali mqattin li qed jidhru f'dan il-post qed joħolqu dialogu mal-biċċerija li min jaf kemm annimali daħlu f'dan il-bini fi żmien il-kavallieri. Anke jorbot mal-istorja tal-profeta Elija fuq il-montanja tal-Karmelu li tissemma anke fit-Testament il-Qadim. Ħdimt ukoll ma' Dabeltija, laqda tal-festa tal-Madonna tal-Karmlu, il-Karmelitani, fejn hemmhekk flimkien kien hemm element anke ta' co-creation, fejn dawn l-elementi kollha, anke l-iskultura tas-serb kif jafuha residenti ta' hawnhekk, jew id-dniefel kif ġieli jsejħulhom, tal-Funtana reġgħu ġew ishom reinterpretati f'dan l-intervent ta' skultura. Inħossni sodisfatt ħafna li intażilt biex inkun wieħed mill-artisti ta' dan il-proġett tal-VCA fejn dan id-dialogu qiegħed jisu jżid lejer ieħor fuq l-istorja li diġà teżisti f'dan il-bini tal-biċċerija. Fejn aħna anke riċerka ma' residenti jisu ridna nqajmu n-narrattivi l-antiki ta' dan il-post li kien ferm vibranti u popolari. Ma kienx proġett ħafif peress li anke waqt ir-riċerka kien hemm u għataw il-pandemija, imma xorta b'xi mod komplejna dialogu biex insiru nafu iktar dwar kif din l-istorja tista' terġa' tiġi reinterpretata anke bl-arti kontemporanja.